il-ġimgħa Mark reġa' mar iqassam aktar torċijiet fil-pompi tal-Enemet. Nistantik dan bxejn. Malla le. U bxejn ta' bxejn mux kollu sew. Kollox Għatini Ħadtek 15, tajjeb. Dak Jom tal-element. il-dak mis-xorta. Aw, dawn għalejk, hej. Ciao. Grazzi ħafna, sejri xol. Le, ma naħdimx inta, qed nagħmel pjaċir. Biex ta' xiddur. Ġviri tuqt id-dur bitrak biex tamil pjaċiri. Munna għadi għandha tiegħi. Bxejn. Xejn, senza interessi. Dallu kemm inti raġel tajjeb. Inti pensjonanti ġviri. Estrina, tara. In-nisa, 72. Ma tidiromx vija, tidher ta' 65, ma mux ta' 72. In-nisa għandhom jitalmu minni. Ciao, xbejn, għandi pjaċir. Kull ġimgħa nduru l-pompi tal-petrol u nagħtu affarijiet bxejn lin-nies. Illum qed inqasmu torċijiet għal markiċejn. Għax-xogħol, insomma, għax-xogħol. X'għandek taħt il-ġismu? Ramal. Ramal dak. Għal-kisi. Għal-kisi, għandi pjaċir, hej, kompli. Randy Acts of Kindness ngħidulhom. Illum għandna torċ għal kull min ikun f'kull karozza li tidħol. Thank you very much. All right. Thank you ħafna. Ciao. Have a nice day.